F'Awwissu tas-sena li għaddiet fil-ġnejna sajjed qabad ħuta partikolari, l-Agocephalus sceleratus. Tip ta' ħuta li għalkemm kienet osservata f'żoni oħra fil-Mediterran, din kienet l-ewwel darba li ġiet osservata f'pajjiżna. Id-Direttur Ġenerali għas-Sajd u l-Akwakultura Dr. Andrejna Fenek Farrugia tatna iktar dettalji. Din l-ispeċi ta' ħuta taqa' fil-klassi ta' pufferfish u hija l-ewwel darba li ġiet irrekordjata hawn Malta. Din it-tip ta' ħuta tippreferi ilma aktar sħun, però dan l-aħħar bil-kambjament li kellna fil-klima din il-ħuta sabet ruħha fil-Mediterran, però hija l-ewwel darba li ġiet irrappurtata minn Malta. Din it-tip ta' ħuta tista' tkun perikoluża ħafna, kif tossini preżenti f'din il-ħuta jistgħu jkunu fatali. Il-ħuta jinġema' qisu livell ta' toxin ġo fiha illi meta il-bniedem jieħdu tikkawża paraliżi. Allura importanti illi il-bniedem ma jikkonsumax din il-ħuta. Minkejja dan tibqa' għaddejja l-kampanja u l-enfasi biex il-konsumatur jibqa' jiekol il-ħut. U għaldaqstant x'għandu jagħmel xi ħadd li jiltaqa' ma' speċi ta' ħuta li ma jkunx familjari magħha. Però l-importanti illi nisħaq fuq dan il-punt illi kemm is-sajjied u l-konsumatur meta tiġi f'idejhom tip ta' speċi differenti li ma jarfux x'inhi, importanti li qabel ma jikkonsmawha ikunu ċerti mill-identifikazzjoni tagħha. Fil-fatt kull min jiltaqa' ma' ħuta ta' dan it-tip jew ta' speċi mhux normali huwa mħeġġeġ jagħmel kuntatt mal-unit ta' riċerka fid-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura sabiex dan anke f'kuntatt mal-Università u entitajiet oħra jagħmlu l-istudji tagħhom. Dan anke għaliex id-Dipartiment jerġa' jagħti l-ħuta lura, kif ġara fil-każ ta' din is-sejba fejn is-sejjed xtaq jibbalz mal-qabda tiegħu.